L-ex-chairman tal-Ena Malta, Alex Tranter, qed ikun investigat mill-Pulizija dwar nefqiet li għamel fi żmien li kien imexxi l-Ena Malta. Nefqiet li ma jidhirx li kienu relatati max-xogħol tal-korporazzjoni. Alex Tranter kien ħatar biex imexxi din il-korporazzjoni fl-2005. Kien l-ex Ministru Ostingat li ħadd deċiżjoni tal-ħatra tiegħu. Fi żmien li Alex Tranter kien imexxi l-korporazzjoni, kien hemm rapport wara ieħor tal-Awditur Ġenerali li mmarkaw nuqqasijiet fit-tmexxija finanzjarja. Issa, il-ġurnal Malta Today irrapporta li l-Pulizija tinsab għaddejja b'investigazzjoni fuq xogħol ta' awditjar li sar mill-Ena Malta. Fost oħrajn, 3 karozzi setgħu kienu qed jintużaw għalih personali. Għalkemm l-ikbar investigazzjoni iddur fuq il-nefqiet li Tranter għamel minn fuq il-credit card tal-kumpanija. Fost oħrajn mill-investigazzjoni tal-Pulizija irriżulta li f'lejl wieħed f'Lukanda Alex Tranter nefa' €1,500. Alex Tranter kien chairman tal-Ena Malta fi żmien kontroversjali ħafna. Fosthom meta l-BWSC intażlet biex tibni l-estensjoni tal-Power Station f'Dellemara. Estensjoni li fuqha ħadmet kumpanija ta' Zarem Vassallo. Il-kuntrattur li fl-istess żmien li ntażel għal dan ix-xogħol kellu lil Alex Tranter jaħdem miegħu. Il-każ iqajjem mistoqsijiet kbar ta' konflitt ta' interess l-iktar wara li l-aġent tal-BWSC kien qal li jażel lil Zarem Vassallo mill-Yellow Pages.